Il-Kummissarju għall-Standards fil-ħajja pubblika George Hisler ma sab l-ebda ksur ta' etika mill-Speaker tal-Parlament Angelo Farrugia. Dan b'referenza għal ittra li kien bat l-Avukat tal-Kamra tar Rappreżentanti il-Professur Ian Refalo bitweġiba għal dak li bat lill-Speaker Iben Defni Caruana Galizia, Matthew Caruana Galizia. L-ilment qudiem Hisler tqajjem minn Arnold Cassola. Il-Professur Refalo fisem l-uffiċċju tal-Speaker kien wieġeb għal ittra ta' Matthew Caruana Galizia li fiha kien talab għar-riżenja tal-Speaker. Fl-ittra għannom tal-Speaker tal-ogħla istituzzjoni tal-pajjiż, Caruana Galizia kien intalab jimxi mal-proċedura u jikteb lill-iskrivan tal-Kamra. L-ittra tal-Avukat tal-Kamra kienet temmet tajt li l-Speaker se jkompli wettaq xogħlu fl-aħjar interess tad-demokrazija fil-pajjiż. Fid-deċiżjoni tiegħu li ma sab xejn mhux etiku min-naħa ta' Angelo Farrugia, Hisler qal li fil-prinċipju l-Speaker jista' jkun soġġett tal-investigazzjoni dwar il-liġi tal-standards fil-ħajja pubblika, iżda dan jista' jsir b'mod limitat fl-irwol li għandu l-Speaker. Wara li l-Avukat tal-Uffiċċju tal-Speaker kien wieġeb l-ittra ta' Caruana Galizia, l-Oppożizzjoni Nazzjonalista ngħaqdet mal-Għaqda Repubblika f'attakk kontra l-Speaker. Fil-fatt waqt dan kollu attivisti ta' Repubblika kienu nġabru barra l-Parlament fi protesta jattakkaw lill-Speaker u magħhom kien hemm nies bħal Lorenz Gonzi, ħatem Beppe Fenekadami, Kevin Kassar u l-eks Ministru Nazzjonalista George Policino li l-eks Chief of Staff tiegħu huwa Ray Bezzina, illum imexxi l-uffiċċju tal-Kap Nazzjonalista Bernard Gregg. Bernard Gregg saħansitra kellu joġob lil ta' Repubblika u beda jimmina l-ħidma tal-Speaker. Saħansitra Bernard Gregg kien spiċċa jgħid li se jkun qed jitlob ir-riżenja tal-Speaker jekk dan ma jiddeċidix ir-rulings favorih.